Journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex jistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna drobietna u jwassanna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla tal-eżerċti kull ma l-aħjar ġej kollu minnek, nissel fi qlubna l-imħabba lejn ismek, u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li jutajjeb fina tħarisulna bitħabbrik tagħna bla qiegħda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawla Apostlu lil Korintin. Ħuti, in-nies għandhom iħarsu lejna bħala ministri ta' Kristu u amministraturi tal-misteri ta' Alla. Issa barra minn dan, l-amministraturi wieħed jistennihom li jkunu fidili. Iżda ngħid għalija ftit li xejn importanti li nkun iġġudikat minnkom jew minn xi tribunal tal-bnedmin. Anqas jiena stess ma niġġudika lili nnifsi. Tassew li jiena stess ma nħoss xejn fuq il-kuxjenza tiegħi, iżda mhux b'daqshekk jien iġġustifikat u l-mulej li jiġġudikani. Għalhekk tiġġudikawx qabel il-waqt sa ma jiġi l-mulej. Huwa joħroġ għad-dawl dak li hu moħbi fid-dlam u jikxef il-fehmiet mistura tal-qlub. U mbagħad kull wieħed jieħu mingħand Alla t-tifħir li jkun jistħoqlu. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali, is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Flimkien, is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Afda fil-mulej u għamel it-tajjeb, ammar fl-art u tgħix b'moħħok mistrieħ. Qiegħed fil-mulej laxqa tiegħek u jagħtik dak li tixtieq qalbek. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Erħi fil-mulej it-triq tiegħek, afda fih u jagħmelu. U juri bħad-dawl is-sewwa tiegħek u d-dritt tiegħek bħal nofsinhar. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Dbiet mill-ħażen u għamel it-tajjeb biex tibqa' tammar għal dejjem, għax il-mulej joħobb is-sewwa u ma jitlaqx it-twajbin tiegħu u iħarishom għal dejjem. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej u l-ken tagħhom fi żmien il-għawġ. Il-mulej jgħinhom u jeħlishom mill-ħżiena, isalvhom għax fih jistkennu. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej.
Jiena d-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont Sant Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien il-Fariżej u l-kittieba tagħhom qalu lil Ġesu, id-dixxipli ta' Ġwanni sikwit isumu u joqogħdu jitolbu. U dawk tal-Fariżej ukoll, imma tiegħek jieklu u jixorbu. U Ġesu qalilhom jaqgħu tistgħu iġġalu lil ħbieb tal-arus isumu sakemm l-arus ikun għadu magħhom, imma jasal iż-żmien meta l-arus jeħdulhom minn magħhom u mbagħad isumu dakinhar. Qalilhom ukoll parabola, ħadd ma jaqta' biċċa drab mill-libsa ġdida biex biha jraqqa waħda qadima, għax inkella mhux biss ikun qatta l-ġdida, imma anqas il-biċċa meħuda mill-ġdida ma tkun taqbel mal-qadima. Anqas ma jqedu l-inbit il-ġdid f'damiġġani qodma tal-ġild, għax inkella l-inbit il-ġdid jifqa' id-damiġġani u jixteretu u jintilfu d-damiġġani. Iżda inbit ġdid iqeduh f'damiġġani ġodda. U ħadd ma jkun irid mill-inbit ġdid wara li jkun xorob mill-qadim għax jgħidlek il-qadim tajjeb. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Tiegħek jieklu u jixorbu. Dan hu illi il-Fariżej u l-kittieba tagħhom qalu lil Ġesu bl-ilment tagħhom fuq id-dixxipli ta' Ġesu. U kienu qed jilmentaw meta jqabblu dawn id-dixxipli li jieklu jixorbu ma' d-dixxipli ta' Ġwanni u anke tal-Fariżej li sikwit isumu u joqogħdu jitolbu. Notaw li l-ilment mhuwiex għaliex dawn jieklu żejjed u jixorbu jkunu fis-sakra, mhux fuq dan, imma għaliex huma dehrilhom illi l-fatt li dawn jieklu jixorbu ma jarawhomx minn barra jisumu u jitolbu quddiem kulħadd mhumiex dixxipli denji ta' xi ħadd li jkun rabbi. U nafu li Ġesu fl-Evanġelju jiddefendi lid-dixxipli tiegħu u jgħid li qed jagħmlu ħaġa tajba. Jgħid illi bħalissa huma qegħdin miegħu u qed jagħmlu ħaġa tajba. Kollox f'ħinu f'waqtu jasal il-jum meta jkollhom isumu, imma qed jagħmlu tajjeb li jieklu jixorbu. Issa jien nixtieq illi naħsbu ftit fuq dawn iż-żewġ affarijiet li jsemmu il-Fariżej u l-kittieba, it-talb u s-sawm. U fil-ħajja ta' Ġesu naraw illi it-tnejn li huma kienu importanti għal Ġesu. Is-sawm nafu li kien għamel żmien twil fid-deżert isum meta ġiet tentat mix-xitan qabel ma beda l-missjoni tiegħu. Mela Ġesu kontra s-sawm żgur li le u stess sam għal żmien twil. U t-talb għaw jgħidu fuq id-dixxipli ta' Ġwanni u l-Fariżej li joqogħdu jitolbu. U Ġesu x'kien jagħmel? Ġesu kien jitlob, anzi kien imur ħafna drabi waħdu fuq għolja, jitlob għal ħin twil ħafna. U lid-dixxipli tiegħu għallimhom jitolbu. Mela is-sawm u t-talb fil-ħajja ta' Ġesu huma importanti. X'jgħid hawnhekk Ġesu allura u x'kienet l-oġġezzjoni ta' Ġesu quddiem il-Fariżej uħud mill-kittieba tagħhom? Li dawn għalihom is-sawm u t-talb
kien mezz kif jagħmlu wirja quddiem l-oħrajn li huma qaddisin, li huma nies sew. Fil-fatt, l-ilment tagħhom fuq id-dixxipli kien għax ma jarawhomx isumu u ma jarawhomx jitolbu. U spiċċaw biex għalhekk isu jagħmlu minn dawn spettaklu quddiem in-nies u fuq dan Ġesu kien ilmenta magħhom anki drabi oħra. Niftakru x'kien kien qalilhom fuq is-sawm meta ssumu tqarsux wiċċkom qed jgħid lin-nies bħalma jagħmlu dawk ta' wiċċ ieħor għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Imma jgħid Ġesu meta tkun sajjem idlek xarek u waħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem, imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. U kien qal hekk ukoll fuq it-talb. Kien qal meta titolbu toqgħodux tmorru titolbu f'salib it-toroq u fis-sinagogi biex tidhru quddiem in-nies biex tagħmlu wirja quddiem in-nies. Il-punt importanti li jagħmel Ġesu dikinara għad anke l-karità, l-għoti tal-karità ma' dan, punt importanti huwa li s-sawm u t-talb mhumiex qegħdin hemmhekk biex in-nies jarawk issum u jarawk titlob. Imma huma mezzi li jresquk aktar lejn Alla. Dak hu l-iskop tagħhom. Mhux għan fih innifsu biex isek tidher, imma mezzi li jresquk aktar lejn Alla. U allura dan huwa il-messaġġ importanti anke għal ħajja tagħna llum. Qed jgħidilna Ġesu is-sawm huwa importanti, it-talb huwa importanti, huma mezzi li jgħinuna biex nersqu aktar lejn Alla. U kollox f'ħinu f'waqtu. Imma Ġesu jfakkarna wkoll li anke l-ħajja normali tagħna meta nieklu nixorbu għandna nieħdu pjaċir bikla tajba u b'xorb tajjeb. Niftakru x'kien qal San Pawl fl-Ittra l-Korintin meta qalilhom sew jekk tieklu, sew jekk tixorbu, għamlu kollox għall-glorja t'Alla. U dak huwa l-iskop li aħna ngħixu l-ħajja ordinarja, ngħixuha bis-serenità kemm jista' jkun u bil-ferħ u li dak li ngħixu nagħmluh għall-glorja t'Alla u bil-paċi f'qalbna miegħu. Ejjew nitolbu llum il-mulej din il-grazzja, nitolbuh li aħna narfu l-valur tat-talb u l-valur tas-sawm, ma narfu li dawn huma mezzi biex iresquna aktar leħ u biex jgħinuna ħalli dak kollu li nagħmlu mbagħad f'ħajjitna f'kull waqt tal-ġurnata nagħmluh tassew għall-glorja tiegħu. Resqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fih li dejjem jagħtina dak li huwa ta' ġid għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tina l-grazzja mulej li dak kollu li nagħmluh dejjem għall-glorja tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal Papa Franġisku fil-vjaġġ apostoliku li qed jagħmel għadu kif spiċċa mill-Indonezja s-sejjed Papua New Guinea, diversi postijiet li qed imuru l-Papa, nitolbu biex inti mulej tgħinu biex ikun b'saħħtu ta' teħlajnuna kollha ħalli jaqdid il-missjoni li fdajtlu fidejh li jwassal lilek lill-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għal kura barra minn Malta u għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal pajjiżi fejn hemm il-konflitti u l-ġlied għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha
sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment niftakru f'dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem dawn l-aħħar jiem, biex inti mulej tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqat talbet tagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat tifiru glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja Mqaddsa kollha tiegħu. Din l-offerta qaddisa mulej għatina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u għamel bil-qawwa tagħha niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa b'xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr. Għaliex int bibnek il-għażiż bħal moġbok toħloq il-bniedem, hekk ukoll fit-tieba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li ħlejaq kollha jaqduk, il-mifdin kollha jfaħruk kull qaddisin tiegħek iberkuk għal-għenija, u aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, wasanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, wasanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tani d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi.
nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqaddsa u Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostoli Qaddisin kollha li jgħixu fi ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-trid kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naffru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġisem ta' Kristu ħares ta' dejjem. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema nitolbuk biex din l-ikla ta' mħabba twetta qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek f'ħutna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Minn żmien il-Covid ngħidlek fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min jsajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontiera ta' 4 jew 5 minn nies volontiera mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontiera li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontiera dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' tal-tagħna ħlesejna waqf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki sma' tal-tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملائي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات تاع-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملائي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات تاع-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملائي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات تاع-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملائي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات تاع-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملائي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات تاع-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملائي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات تاع-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملائي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات تاع-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik isma talbtana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tad-tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملائي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات تاع-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملائي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات تاع-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملائي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات تاع-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملائي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات تاع-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملائي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات تاع-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملائي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات تاع-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملائي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات تاع-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملائي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات تاع-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملائي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات تاع-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملائي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات تاع-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik isma talbtana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern
u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħatjarina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien imobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħatjarina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħa tijarina ddaħalniex fit-tiġrib iżda isna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija.
skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħa tijarina ddaħalniex fit-tiġrib iżda issa mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom jistriħu ma fil-paċi. ammen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattaltana, Kristu il-qattal btana, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spirtu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, Imqazza Marija, itlapalina, Imqazza Alla, itlapalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet, itlapalina, Om ta' Kristu, itlapalina, Om il-Knisja, itlapalina, Om tal-ħnina, itlapalina, Om tal-grazzja talla, itlapalina, Om u xebba, itlapalina, Om it-tama, itlapalina, Om li żjed safja, itlapalina, Om li żjed nadifa, itlapalina, Om bla teba, itlapalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlapalina, Om tal-aġeb, itlapalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlapalina, Om ta' min ħalaqna, itlapalina, Om ta' min salvana, itlapalina, xebba kollok għaqal, itlapalina, xebba li tistħoq kull qima, itlapalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlapalina, xebba kollok seta, itlapalina, xebba kollok ħnina, itlapalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlapalina, mera tal-qdusija, itlapalina, tron tal-erf, itlapalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlapalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlapalina, amara ta' kull grazzja, itlapalina, amara ta' kull tieba, itlapalina, warda mistika, itlapalina, torri ta' David, itlapalina, torri ta' lavorju, itlapalina, dar ta' deb, itlapalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlapalina, bib ta' sema, itlapalina, kewkba ta' filgħodu, itlapalina, saħħa tal-morda, itlapalina, ken tal-midinbin, itlapalina, faraġġ tal-migranti, itlapalina, faraġġ tal-imniktin, itlapalina, għajnuna tal-insara, itlapalina, sultana tal-anġli, itlapalina, sultana tal-patriarki, itlapalina, sultana tal-profeti, itlapalina, sultana tal-apostli, itlapalina, sultana tal-martri, itlapalina, sultana tal-konfessuri, itlapalina, sultana tal-verġni, itlapalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlapalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlapalina, sultana mtella s-sema, itlapalina, sultana tal-rużarju mqaddes, itlapalina, sultana tal-familja, itlapalina, sultana tal-paċi, itlapalina, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida.
Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slima lik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Thank you.